Alfons Maria Gallia, magħruf aħjar bħala Sur Fons, jibqa' magħruf għal bosta ħwejjeġ, fosthom għall-ħruġ tal-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien. Il-Professur William Zammit fissrilna l-importanza ta' dawn il-pubblikazzjonijiet. Il-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien kienet waħda mill-inizjattivi kbar illi seħħew fil-kuntest tal-ktieb Malti. Kienet inizjattiva bikrija, ġifieri qed nitkellmu il-Kotba kienu joħorġu bejn tmiem is-seklu 19 sal-1915. U sal-lum għada waħda mill-ikbar serje ta' Kotba bil-Malti illi qatt ħarġu dan qed nitkellmu fuq pubblikazzjoni ta' 100 xejn inqas minn 150 ktieb. L-inizjattiva kienet ġiet mill Alfons Maria Gallia. Alfons Maria Gallia kien bniedem ta' ħafna interessi, ħanajdu hekk. Kien bniedem benestant, kien bniedem kellu l-flus, kien ta' għall-kitba u stess, għamel ħafna xogħol ta' traduzzjoni, eċetera. Imma kien bniedem bruħ soċjali kbira. U waħda mill-affarijiet, istituti, eccetera. Waħda mill-inizjattivi importanti li ħa fil-kuntest tal-Malti ċertament hija appuntu il-famuża sensiela tal-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien. Jiġifieri dan qed nitkellmu inizjattiva ta' bniedem, Alfons Maria Gallia, illi ried illi il-poplu Malti dan qed nitkellmu fi żmien fejn il-letteratura bil-Malti kienet limitatissima. Apparti Kotba tat-Talb, eccetera, ma kellek pratikament xejn, jew xi gazzetta l-ewwel hemm. Mhux inqas minn 150 ktieb bil-Malti ikoprulek kull suġġett immaġinabbli, xi wħud minnhom miktubin oriġinali apposta għas-serje, oħrajn kienu diġà pubblikati u ġew inklużi ġew pubblikati parti mis-serje, traduzzjonijiet ta' xogħlijiet barranin, jiġifieri għandek varjetà kbira u qari li appella għall poplu. Kemm bħala kontenut, ħafna drabi kemm bħala element viżiv, jiġifieri għandek l-element ta' illustrazzjoni fihom daw il-kotba, kemm ukoll bħala prezz. Jiġifieri dawna kienu kotba irħas. Ħafna drabi kienu jinbiegħu inqas milli kienu jiswew attwalment biex tipproduċihom. Jiġifieri l-idea kienet id-disseminazzjoni tal-letteratura Maltija permezz ta' din is-serje. Huma punt ta' referenza dawn il għaliex sarak iż-żmien qatt ma kellek sensiela bħal dik, kotba illi mhumiex twal ħafna, jiġifieri dana kellek dak iż-żmien il-famuż rumanz tal-faxxiklu. Jiġifieri il-letteratura Maltija kellek daw ir-rumanzi illi n-nies kienu jixtru l-istess bis-solt fil-ġimgħa u inti taqqat rumanz ta' 800-900 faċċata, eċetera. Il-ġeneru huwa differenti. Jiġifieri hawnhekk qed titkellmu l-Kotba tal-Mogħdija taż-Żmien ħafna drabi għandek element edukattiv fihom. Jiġifieri mhux biss stejjer illi stejjer ħafna drabi b'element sessist, b'element razzist ħafna drabi bħalma kienu jkunu daw ir-romanzi tal-faxxikli. Jiġifieri għandek element qawwi wkoll edukattiv. L-idea kienet ukoll illi mhux biss tipprovdi letteratura bil-Malti, imma li dik il-letteratura tkun waħda edukattiva. L-istruttura kienet kotba mhux twal wisq, jiġifieri qed nitkellmu kotba li varjawlek bejn 60 u 120-150 paġna, jiġifieri m'għandekx tul. L-istess, l-idea hija li inti il-poplu tieħ xi ħaġa, speċjalment xi ħaġa edukattiva mhux daqshekk tqila ħanajdu hekk. Għandek ukoll mill-lat ta' produzzjoni għandek l-element viżiv, jiġifieri dawn huma fost kotba tal-bidu tal-Malti illi għandek element konsiderevoli viżiv. Il-rumanz klassiku Malti tal-faxxiklu, pereżempju, ftit li xejn kellek, jiġifieri ikollok rumanz ta' 800 faċċata prattikament mingħajr ebda ħiel tal-viżwal. Il-Mogħdija taż-Żmien kienu differenti.
Għandek anke xogħol minnhom, pereżempju, il-ġmiel ta' disinji tal-kopertini illi kien ikollok. Jiġifieri għandek ukoll elementi interessanti ħaqhom studju ċertament mill-lat anki viżiv ta' produzzjoni. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.